Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal dan l-aħħar programm tagħna. Sejjer inħejjilkom post il-paċi miegħek. Nistiednu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija. Illum se nagħmlu l-aħħar lezzjo divina tagħna propju fuq dan il-personaġġ speċjali li se nsibuh itina aħbar mill-aktar sabiħa. Ġesu Kristu iva llum se jxebbaħ lilu nnifsu ma' raj tajjeb. Ġbija l-aktar maħbuba mill-ewlenin insara fost il-ħafna ġbijat li juża dan Ġesu biex ifissrilna minnu. Ixebbaħ lilu ma' raj it-tajjeb u dan jagħmlu biex iserraħ rasek u rasi li hemm min jaf sew kif jieħu ħsiebna. Dan ir-raj Ġesu li 2000 sena ilu qal, in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Nindunaw li wara dan iż-żmien kollu la wiċċu u lanqas il-leħen tiegħu maqdimu. Dan Ġesu eżis semja għandu l-melodija eterna imma dejjem ġdida u llum qiegħed mill-ġdid isemmalna leħnu. Il-leħen tal-Vanġelu huwa il-leħen ta' Ġesu, il-persuna divina. L-ilħna l-oħra huma sekondarji u marġinali. Il-leħen tar-raj it-tajjeb huwa mużika għal widnejna, mhux stonatura. Fuq fom dan ir-raj it-tajjeb insibu tweġiba vera għal mistoqsijiet kbar tagħna. Ir-raj it-tajjeb tiegħi u tiegħek huwa r-raj tal-paġna evanġelika li ser nisimgħu illum. Kienu r-raj it-tajjeb li ħabna l-ewwel. Meta nisimgħu leħnu nkunu qegħdin ninwieġbu għall-imħabba tiegħu, mhux inkunu qegħdin inkissru lilna nfusna, imma nkunu qegħdin nibnu lilna nfusna b'dimensjoni oħra li hija sehem mill-ħajja divina. Ir-raj divin meta jsemmalna leħnu jkun qiegħed iwedna l-infinit u l-eternità għalilna u jiena nagħtikom il-ħajja ta' dejjem. Leħen ir-raj it-tajjeb jiftħilna tieqa biex jurina s-salvazzjoni jew merat kollhom ħdura kif isejħilha David. Meta nisimgħu leħnu eżis semmija, irridu flok nibqgħu magħluqin fina nfusna ninfetħu iktar għal Alla. Ħadd ma jista' jifdi lilu nnifsu, għandna bżonn ir-raj divin li jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Ejjew permezz ta' din is-silta minn Ġwanni kapitlu 10, versi 1 sa 10 nisimgħu minn fom dan ir-raj it-tajjeb stess jirrakkuntalna din l-aħbar hekk meraviljuża u wara naraw fejn sa tapplika għal ħajjitna. F'dak iż-żmien Ġesu qal, fis-sewwa ngħidilkom min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn band oħra, dak hu ħallil li jisraq. Imma min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jisimgħu u hu jsejjaħ kull waħda min-naċ tiegħu bisimha u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom, importanti din, imur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu, imma wara ħadd ieħor ma jimxux, imma jaħarbu minnu għax leħen ħadd ieħor ma jafuhx. Din it-tixbija qalilhom Ġesu, iżda huma ma femux x'rid jgħidilhom biha. U Ġesu reġa' qalilhom, fis-sewwa ngħidilkom li l-bib tan-naċ huwa jien. Daw kollha li ġew sissa qabli u maħallelin jisirqu. Iżda n-naċ mhux lilhom semgħu. Jiena l-bib, jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Hawnhekk eżis semmija kif qed naraw Ġesu qed juri l-kwalitajiet ta' raj tajjeb li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Iva hawnhekk Ġesu jagħmel kuntrast bejn ir-raj it-tajjeb u x-xriek il-mikri
dan tal-aħħar ma jħabbilx rasu wisq min-naċ, waqt li r-raj tajjeb iħalli ħajtu għan-naċ tiegħu biex ma jinqerdux. Dan imutu biex ma jmutux in-naċ. L-allegorija eżis semmija ma tapplika l-ebda raj ieħor ġveru ħlief għall-Kristu tagħna, ir-raj spiritwali ta' ruħna. L-ebda raj mu se jmutu biex ma jintilfux in-naċ. Iżda Ġesu ħalla ħajtu u miet għalina, nafuha ġveru, naċ eżistijaw. Għaliex għamlu dan? Biex jeħles lili u lilek mill-mewt ta' dnub. Għallek, jien ir-raj tajjeb, jien nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. F'din l-istqarrija tidher l-intimità tal-imħabba bejn ir-raj u n-naċ, Kristu u aħna. Ġesu mhuwiex biss ir-ras, il-mexxej tal-melħla, iżda huwa wkoll is-sieħeb il-ħabib. Ġesu jaraf lili u lilek bisimna u aħna narfu lilu bħalma hu jaraf il-missier u l-missier jaraf lill-liben. Din hija għalhekk imħabba wisq ikbar minn dik tar-raj lejn in-naċ li sempliċement jarfu l-leħen tar-raj. Aħna eżis semmija narfu l-persuna nfisha ta' Ġesu l-maħbub tagħna li mar iħejjilna post u qiegħed jistennina bidejh miftuħin. Isimgħu din l-istorja ħelwa li turina x'kapaċi jagħmel ir-raj maħbub tagħna. Kien hemm wieħed raj inkwetat ferm, marant is-supretendent imdejjaq kważi jikbi għaliex tilef naġa. Kien hemm xi ġlied, kien hemm xi klieb jimbħu ħarbu in-naċ sabhom, però waħda minnhom assolutament ma setax isibha u talab lis-supretendent biex jgħid xi suldati jgħinuh ħalli jfittxuha. U dawn hekk għamlu bdew ifittxuha, kienet però ġurnata ta' maltemp kbir u xita u ma damux ħafna jfittxu qataw qalbhom u daħlu l-ġewwa. L-għada filgħodu jisimgħu l-ġara. Is-supretendent damma qam u f'xi ħin tal-ġurnata għamel sinjal biex jidħol is-suldat li kien qiegħed il-barra mill-kamra tiegħu. Dan is-suldat daħal u tgħidx kemm staġeb meta ra lis-supretendent jolli frixu u minn taħt il-frix joħroġ naġa. X'kien ġara? Kien baqa' jfittexu sakemm saba f'dak il-maltemp waħdu u lis-suldat taħ din in-naġa u spjegalu fejn għandu jeħodha u lil min għandu jtiha. Ekku, dan is-supretendent kuraġġuż u ritratt ta' dak li għamel miegħi u miegħek Ġesu, ir-raj maħbub tagħna. Eżis semmija, aħna għadna kemm qrajna din is-silta fejn Ġesu jiddiskrivi lilu nnifsu bħala ir-raj tajjeb, dak li jagħti ħajtu għal ħbiebu u jagħti ħajtu mhux biss imuta li jingħata, imma jagħti ħajtu fis-sens li jagħti l-enerġija tiegħu, iż-żmien tiegħu, l-attenzjoni tiegħu, il-ħin tiegħu. U f'din is-silta tal-Vanġelu li qrajtilkom hemm xi ħaġa li lili tolqotni ferm. Jgħidilna li r-raj joħroġhom lin-naċ mhux xi traskurhom, għax inti jista' jkollok merħla tkun l-owner tagħha, imma bilkemm tafhom għaliex għax jieħodlok ħsiebhom ħadd ieħor. Ġesu mhux hekk. U mhux biss joħroġ magħhom u qalilna oħra llum isimgħuha, joħroġ qudiemu. Għax in-naċ huma annimali li huma dgħajfin ħafna, għandhom bżonn ta' ħafna protezzjoni u għandhom bżonn ukoll ta' ħafna direzzjoni, għax m'għandhomx sens dawn ta' direzzjoni sejrin lawn le. Jekk ma jkunx hemm min itihom id-direzzjoni jintilfu. U Ġesu propona lilu nnifsu bħala dak li lili u lilek se jtina l-protezzjoni u d-direzzjoni. Dan hu Ġesu tagħna, moħħu fik u fija. Però eżis semmija jeħtieġ nifhmuha li Ġesu għandu bżonna għax moħħu wkoll f'ħafna oħrajn. Darba kien qalb folla ċana tisma' l-kelma tiegħu u ħarġet minn fommu din il-frażi li tħassarhom lil dawn in-nies għax qishom merħla mingħajr raj. Darb'oħra qal għandi wkoll naċ oħra li lilhom ukoll jeħtieġ li nġib ħajkun hemm merħla waħda u raj wieħed.
Ġesu hawn qed jirreferi għal dik il-kutra kbira ta' nies li għadhom ma jarfuhx. Qed jgħid ukoll għal dawk il-ħafna li jarfuh iżda li għadhom ma daħlux faqda sħiħa miegħu għax huma mifrudin mill-Knisja Kattolika. Ix-xewqa ta' Ġesu hi li l-bnedmin kollha jisimgħu leħnu u r-rieda tiegħu hi li jkun hemm merħla waħda taħt raj wieħed. Ma' Kristu jien u int għandna naħdmu biex din il-għaqda isseħħ. Din il-ħidma ta' rajjiet tajjeb u ta' Salvatur Ġesu għadu jwettaqha llum ukoll permezz ta' nies speċjali li huma s-saċerdoti, però qed jistieden anki lili u lilek bħala nsara biex inkunu rajja tajba tal-bnedmin kollha biex nieħdu ħsieb in-naċ li jkunu mitlufin jew ser jintilfu. Dan kif irridu nwettquh? Bl-imħabba nisranija, bil-kelma u bl-eżempju aħna għandna mmexxu oħrajn u lil xulxin lejn ir-rajja ewlieni li hu Kristu. U jeħtieġ inhu int nagħmlu attenzjoni kbira għat-twissijiet li għamlilna Ġesu u jgħidilna ċaru tont li aħna imdawrin bil-ħallelin li jridu jisirqulu n-naċ li huma aħna. Għalhekk il-qari tal-Iskrittura fid-djar tagħna u tant importanti eżis semmija għax aħna esposti għal bombardament ta' opinjonijiet ta' kultura tad dinja li tasal għandna l-ħin kollu minn fuq it-televiżjoni, gazzetti, computers u l-bqija tal-medja. Dawn kollha jidħlulna ġodjarna u jimpressjonawna bl-argumenti tagħhom u bla ma nafu nsibu ruħna mexxin warajhom bħal naċ ta' bendu ngħidilhom jien. Imma min hu tas-sew tal-mulej il-leħen tiegħu biss irid jisma', anzi jibża minn il-ħna oħra. Int trid tifli jekk dan il-leħen hux ta' Kristu u jekk inti għandek intimità miegħu tinduna mill-ewwel ta' jekk hux tiegħu jew le. Jekk le ma tiftaħlux il-bieb importanti għax jekk mhux Kristu attenzjoni huwa ħallil li ġej biex jisraq, jeqret u joqtol. Dan hu kliem Kristu jgħidilna ħafna u għodu għassa jekk aħna naċ tiegħu warajh biss irridu nimxu, leħnu biss nisimgħu minnu biss ma nibżawx. Importanti eżis semmija. Ekku intennu spiss lil Ġesu, il-figura tar-rajjiet tajjeb flimkien ma' David li kif tafu Alla lil David sejjaħlu minn wara l-merħla ta' missieru Ġesse u minn raj tan-naċ għamlu r-raj tal-poplu tiegħu. Hi ħaġa żgura li Salm 23 il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni f'merat kollhom ħdura jqedni u l-komplament u verament sabiħ nissuġġerilkom taqraw huwa salm miktub minnu. U li min jaf kemm qatta sigħat u ġranet f'solitudni jassess fuq il-merħla u jsuqa minn post tal-ieħor biex isib merat dejjem aħjar u jfittex in-nixxijat biex jaqtala l-aċċ tagħha. U stas jgħid li mhux darba u tnejn kellu jgerrex u jbeżda lill-liljun u l-lors li resqu biex jattakkawlu l-merħla tiegħu. David kien jaf kif kienu jħossuhom in-naċ meta kienu jarawh magħhom, is-sikurtà, is-serħan tal-moħħ tagħhom. Kienu jafu li jekk jitfaċċa xi għadu u David kien se jmur bejnhom u bejn l-għadu biex jilqa' għalihom. Huma kienu jobdu lil-leħnu għax kienu jarfuh imma lil ħaddieħor ma kinux jobduh għax ma kinux jafdawh. Dawn is-sentimenti mbagħad David beda jħossom lejn ir-raj tiegħu li kien Alla. Fih kien jistken fil-maltemp tal-ħajja, warajh kien jimxi u anki jekk Alla kien jgħaddih minn wiet mudlam, minn storja li ma setax jifhem u qajla jaċċetta. U kien jgħid lilu nnifsu biex ma jinkwetax għax il-mulej kien miegħu. Il-mulej kien jaf fejn għandu jieħdu bħal marra jimexxi in-naċ lejn postijiet fejn kien hemm ħaxixa ħaddar, anki jekk biex jasal hemm kellu jgħaddi l-merħla tiegħu minn xifer l-irdum. Dan jgħod perfettament għalina eżis semmija, kull ma hemm miktub fil-Bibja huwa miktub għalija u għalik aqra
U tara jekk dan hux veru. Dan huwa l-iktar salm li jispira tant nies, huwa poeżija meraviljuża li tesprimi dak li nħossu meta jkollna fiduċja fil-mulej, speċjalment il-vers li jgħid imqar jekk nimxi f'wiet mudlam. Huwa kliem li żgur jolqot lilna kollha min m'għaddix minn wiet ta' dell il-mewt, min m'għaddix mill-mart, perikli diversi dlam li jiddipressa ruħ il-bniedem. Imma s-salmista jgħid imqar jekk nimxi fil-wiet ta' dell il-mewt ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Ejjew hekk permezz ta' din is-silta mużikali infaħru flimkien ma' daw l-ilħna ċkejknin lil dan ir-raj qaddis tagħna u ntennulu iva irridu nimxu dejjem warajk kull fejn toħodna. Għalikom is-silta. The Lord is my shepherd. Shepherd, I'll walk with him always. He leads through green pastures. I'll walk with him always. Always, always, I'll walk with him always. Always, always, I'll walk with him always. The Lord is my shepherd. I'll walk with him always. He leads through green pastures. I'll walk with him always. The Lord is my shepherd. I'll walk with him always. He leads through green pastures. I'll walk with him always. Always my shepherd. I'll walk with him always. Always green pastures. I'll walk with him always. The Lord is my shepherd. I'll walk with him always. He leads through green pastures. I'll walk with him always. Always, always, I'll walk with him always. Always, always, I'll walk with him always. Eżis semmija, il-fiduċja falla għanna tant bżonna fil-ħajja tagħna, fiduċja li frott ta' fidi kbira. Miskin il-bniedem ta' bla fidi u bla fiduċja falla li jerfa' fuq spallejh ir-responsabilità kollha tal-ħajja, jitabba waħdu bl-inkwit kollu bla ma għandu fejn jisken, fejn jitfarraġ, f'min jafda. Kemm in-nisrani u kemm il-pagan għandhom is-salib u tbatijiet tagħhom. Imma x'differenza tidħol fi tbatija waqt li tafda falla li hu missierek u qed imexxilek l-istorja bħal maraj jimexxi il-merħla tiegħu. Kemm huwa aħjar hekk milli tkun waħdek, tmexxi int, tipprova taħrab minn dan ir-raj li jridlek tant ġid. Il-bniedem tal-fidi jerfa' rasu fid-dlamijiet lil ħajja taftati u jara l-figura tar-raj li fih jafda, jarah miexi il-qudiem, dejjem il-qudiem bla ma jgħejja. Kristu r-raj il-kbir tagħna, dak li għadda mill-mewt għalina żgur mhux ser jitħaq bina, u l-fidil per eċċellenza, anki jekk ngħaddu mill-wiet ta' dell il-mewt umana. Inħarsu leh u nitfarġu għax maħniex weħedna. Ekku eżis semmija fil-ħin li fadlilna nixtieq inkellimkom ftit fuq l-għodot li juża r-raj. Ilu ftit kont qed nitkellem ma' wieħed mill-5 rajja li fadal Malta, 5 fadlinna.
U dan spjegali l-għodot li jużaw mar-melħra tagħhom u għaliex jużawhom huma għodot importanti ħafna. L-ewwel ħaġa li għandu huwa l-asluġ, dak li minn wara qisu bastun. Dan għal xiex jużah. Jużah ħalli jekk xi ħaġa taqalu x'imkien b'dak l-asluġ ikun jista' mingħajr ma jagħmel ebda ħsara, jaqbadha minn unqa u jtellaħħa u jiġbidha. Dejjem jekk tinnutaw ir-raj għan-naġa. U mhux biss meta kien idaħħalhom lura fil-maqjel bil-bib dejjaq ħalli tgħaddi waħda waħda, kien jagħmel l-asluġ ħalli jiċċekkja kull naġa jekk ikolli xi ferita jew xi ħaġa oħra. Iva n-naġ tiegħu kien jafhom waħda waħda bisimhom kif jafna Ġesu tagħna. U jekk tintilflu xi waħda u jgħod kienu kun jaf li ma hi, għax believe it or not veru kienu jagħtu isem lil kull naġa. Kien jgħid Marel, Peppina tiegħi mhix qiegħda hawnhekk u jmur jiġri fit-tixa. U meta kien imur jiġri fit-tixa kien jieħu għodda oħra miegħu, kien jieħu wkoll il-ħatar. Il-ħatar kien qisu l-embuba, ħalli jekk ikun hemm xi annimal jew xi ħadd se jagħmilha il-ħsara jiddifendiha permezz tal-ħatar. Dak huwa preċiżament li jagħmel Ġesu tiegħi u tiegħek eżis semmija. Jiddefendina, ara l-mikri, jekk titlaqlu xi waħda kien iħallija mbagħad imur ifittixa filgħodu. Il-brigant jieħod għalih. Imma r-raj jitwajjeb għax it-tradizzjoni vera mhijiex tajjeb imma twajjeb. Ir-raj jitwajjeb imur ifittxa u jfittxa sa ma jsiba u meta jsiba ġiba mal-oħrajn u jagħmilha festa għax hija għażiża għalih. Meta qed nitkellem fuq ir-raj eżis semmija tinsewx ta' qed nitkellem fuq Ġesu Kristu għax jien u int eżis għalih għax jafni bismi. Ngħidilkom li din is-sentenza għax jafni bismi għandha tkun it-turning point tiegħi u tiegħek għall-fidi vera, meta verament għaddejjin minn mument ta' dlam qawwi u l-mulej jifakkarna dis-sentenza, in-naġġ tiegħi nafhom kollha bisimhom. Jiġri li dak li tkun qed tara kollox dlam isir dawl għalik. Dak li kont qed tara kollox dlam dak il-ħin tieħli l-mulej u idawwalulek f'dawl. Wara toħroġlok mingħajr ma trid u tgħidlu, Iva warajk Ġesu irrid niġi, miegħek nixtieq inkun Ġesu, iddeċidejt li nħallik tkun verament ir-raj tiegħi, li narfek minn leħnek, nisimgħek u warajk irrid nimxi. U għalhekk eżis semmija, ħajti u ħajtek ma tistax tintilef għax jien l-għażiża tiegħu, il-maħbub tiegħu, għax Ġesu dejjem jiddefendini biex anki jekk inweġġa, biex anki jekk nitlaq, anki jekk niżbalja tinsewx, Ġesu l-ħabib, anki ta' min jiżbalja, mhux għax jifraħ bl-iżbal, imma Ġesu kien ħabib nafuha tal-Pubblikani, taf ta' min ma setax ikun ħabib Ġesu tal-Fariżej, ta' dawk in-nies ta' wieġb ieħor, ta' dawk ma setax ikun ħabib, imma tal-Pubblikani, tan-naġa li ntilfet, ta' dawk kien ħabib. Però ta' dawk li jaħsbu li huma dejjem mad-99 noqogħdu attenti ftit ta' għax aħna l-Kattoliċi għandna minna din. Ta' dawk li aħna qatt maħna l-waħda mitlufa u allura forsi nippuntaw subajna u nikkundannaw anke l-mitlufa. Noqogħdu ta' xejn attenti eżis semmija, nippruvaw nikkupjaw Emil ir-raj maħbub tagħna Ġesu. Od-doħra li juża r-raj hija l-isbandola. L-isbandola mhux biex iwaddab u jweġġa' lin-naġa, assolutament. Imma ir-raj jittajjeb l-isbandola iwaddab il-ġebla bl-eżatt quddiem li mnieħer in-naġa ħajjiġbdilha l-attenzjoni meta tkun qed tikul xi ħaġa mhux tajba, meta tkun qed tinfired minn mal-oħrajn. Ir-raj kien jaf iħaddem l-isbandola tajjeb ħalli d-daqqa tal-ġebla tmur propju fejn rid jagħtiha. U hekk jagħmel ir-raj twajjeb tagħna ta' Ġesu ma jweġġana qatt, imma jiġbdilna l-attenzjoni. Ġesu il-bib iħabtu, imma jien irrid niftaħlu. Eżis semmija,
Dak huwa r-raj. Ir-raj li kultant iwaddab lil ġebla, li kultant irid jiġbidli l-attenzjoni tal-ħajja tiegħi, meta forsi mhux qiegħed qiegħda tajjeb mal-oħrajn, meta nkun naf li mhux qed nagħmel is-sewwa imma pjuttost nagħmel ta' rasi, meta nimxi bl-erf tiegħi u tad-dinja u mhux bl-erf tar-raj. Allura hawnhekk Ġesu iva juża l-iżbandola ħalli jiġbidli l-attenzjoni. U d-oħra hija l-barzakka li kien ikun fiha ħafna frott imqaddet mimli zokkor. Għaliex kien ikollu l-barzakka mimlija frott imqaddet? Ħalli jekk jiġrilu xi ħaġa dan ir-raj u jkollu bżonn jibqa' iktar fit-tul man-naċ, ikollu biex jisostni daqsxejn ruħu. Imma dak il-frott imqaddet ma kienx għalih biss, kien ikun anki għal dawk in-naċ li jkunu tqal, li jimxu bil-mod, jew li jkunu imweġġajn, isostnihom anki b'dan il-frott li ju jkun ipprepara lihom, għax ir-relazzjoni tiegħu man-naċ hija relazzjoni personali. U meta Ġesu eżissemmija kien qed jgħid jiena r-raj tajjeb, kien qed iqabbel lilu nnifsu ma' dawn kollha li semmejna. Iva żissemmija, nippruvaw nagħmlu minn kollox biex noħolqu relazzjoni ma' dan Ġesu tagħna, ir-raj għażiż li qed jagħmel miegħi u miegħek meravilji kbar, itini l-erf tiegħu, jipproteġini, jgħinni, saħħaħni, għalli f'Salm 23 vers 4. Sibuħu waqraw żissemmija, imqar jekk timxi f'wiet mudlam, tibżax mill-ħsara għax jiena miegħek. Jien ukoll bħal kurraj għandi l-ħatar u l-asluġ li bihom sa nwensek. Kemmu sabiħu x'veru x'differenza terħi lilek innifsek f'idejh milli terħi lilek innifsek fil-bnedmin. Ġesu jaċċertana u jgħidilna min idejja ma jaħtafhom li ħadd, imma min idejn il-bnedmin jista' jaħtafna kulħadd. Fejn tista' tkun aħjar eżissemmija jekk mhux f'dirajn missierek, f'dirajn dan ir-raj. Ma titħajjarx, tintefa' f'dirajh. Jien naħseb parir aħjar minn dak li tagħna David ma nsibux. Meta jgħidilna erħi ħajtek f'idejn il-mulej u jagħmelu. Jiena nsellem u nirringrazzja lilek li segwejt dawn il-programmi ekku nitlob lill-maħbub tagħna Ġesu anke lill-Omna Marija li magħhom iltqajna u tant talmuna tul din l-iskeda ħalli jixħtu fuqkom il-barka u s-slim, il-paċi miegħek.